Il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech kellu laqgħa pożittiva mal-ambaxxatriċi Awstrijaka għal-Malta Erika Berhardt. Bernard Grech wiegħed li lan tal-ħidma tal-Partit Nazzjonista tibqa' li jassigura li jkun hawn pajjiż sigur mhux biss għall-Maltin, iżda wkoll għall-barranin li jgħixu u jaħdmu f'pajjiżna. Ukompla jgħid li reputazzjoni tajba l-pajjiżna tfisser li nattiraw iktar barranin biex jgħixu u jaħdmu fil-gżejjer tagħna. Riżultat li l-ekonomija ta' pajjiżna tkun tista' tieħu spinta il-qudiem, mod speċjali wara d-daqqa tal-pandemija. Mingħata tagħha l-ambaxxatriċi ringrazzjat lill-Partit Nazzjonista tax-xogħol li qed isir sabiex jiġi żgurat li Malta tibqa' miexja l-quddiem. Preżenti għallaqa kien hemm ukoll il-kelliem mal-affarijiet barranin Ewropej u l-kummerċ Beppe Ferrekadami.